Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra s-solennità tat-twelid ta' San Ġwann il-Battista. Aħna nifirħu mal-Knisja għax il-mument li twieled Ġwann il-Battista kien mument ta' grazzja biex aħna nersqu u narfu aħjar minnu il-ħaruf talla għalina. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għaddi nibħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti qajjimt il-San Ġwann Battista biex il-Kristu l-mulej il-estilu poplu mħejji sewwa. Atina l-grazzja li nġarbu ferħ tas-sema u mexxi l-femiet tal-qaddejja kollha tiegħek fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħuni Gżejjer, għatu widen popli mbieda. Il-mulej mill-ġuf sejjaħli, minn ħdan ommi ftakar fismi. Għamilli fommi xabla misnuna, taħt id-del ta' jidu ħbieni.
għamel minni vleġġa maħtura fil-barzakka tiegħu ħbieni u qalli: Iżrael, inti l-qaddej tiegħi, bik jiena nkun imfaħħar. U jiena għedt: għal xejn inkiddejt u fix-xejn ħlejt saħħti. Imma l-ġustizzja tiegħi fil-mulej u l-ħlas tiegħi mingħand Alla tiegħi. Issa tkellem il-mulej li minn ħdan ommi għamilni qaddej tiegħu biex għandu nreġġa' lura l-Ġakob u biex Iżrael jinġabar miegħu mill-ġdid. Għax jien kont imfaħħar f'għajnejn il-mulej u Alla tiegħi kien il-qawwa tiegħi. U qalli: tkun ħaġa żgħira wisq għalik li inti tkun il-qaddej tiegħi biex tqajjem it-tribut ta' Ġakob u treġġa' lura l-fdal ta' Iżrael. Jien nagħmel minnek dawla l-ġnus biex is-salvazzjoni tiegħi satru fl-art infirex. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien: irodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Irodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Mulej, intalbirni u tarafni, intaf meta noqgħod u meta nqum. Intaraf mill-bogħod ħsibijieti, intaraf il-mixi u l-wafqin tiegħi. Triqati kollha inti tafhom sewwa. Flimkien: inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Insawwart il-ġewwieni tiegħi u f'ġufommi inti nsiġtni. Inrodlok ħajr għax b'mod tal-għaġeb għamiltni. Tal-għaġeb huma l-emejjel tiegħek. Flimkien: inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. U l-ruħi inti tafa tajjeb ma kienx moħbi għadmi minnek meta kont qiegħed insir fis-satra u nintiseġ fil-qjan tal-art. Flimkien: inrodlok ħajr għax tal-għaġeb għamiltni. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal: Alla lil missirijietna qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi, li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min nisel ta' David, Alla skont il-weda tiegħu ġieb għall-Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-miġja tiegħu Ġwanni der ixandar mamudija tandima lill-poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: jien minix dak li intom tasbu li jien. Imma araw, warajja ġej wieħed li jien anqas jistħoq li inħoll il-qorq ta' rijlejh. Ħuti u li ta' Abram u intom mill-ġnus li tibżaw minn Alla, lilna bata Alla l-aħħar ta' din is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex ħejjilu triqatu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Jurja lilek ukoll. Elizabetta l-ila żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu iċ-ċirkonċiżjoni, it-tifel ridu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet: le, iżda Ġwanni ikun ismu. Qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek.
Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lil missieru xried isemmih. U talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk: ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom ilkoll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għolijiet kollha tal-Ludija. U kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. It-tifel kiber u ssaħħaħ f'ruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kull isem, b'mod speċjali fil-kultura Ludija, ifisser xi ħaġa. U l-isem Ġwanni huwa wkoll b'tifsira li iġġib magħha l-missjoni li kellu jħabbar Ġwanni. Johannen, Alla ħanin. Dan li jfisser l-isem Ġwanni. U allura meta tawh l-isem ta' Ġwanni għalkemm ma kienx skont it-tradizzjoni, għax it-tradizzjoni kienet tgħid li l-ewwel tifel isemmuh għall-missier jew għall-missier missieru biex jibqa' fir-razza, imma dan l-isem kellu jkun il-missjoni ta' din it-tarbija li twildet. Alla ħanin, Johannen. U hekku, u għalhekk meta isem Ġwanni ġie moti lilu, il-sien missieru nħall għaliex fehem Zakkarija li dik kienet il-ħnina t'Alla, dik kienet l-imħabba t'Alla. Meta dik l-ħnina u l-imħabba li wera miegħu Zakkarija u ma' martu li kienu avanzati fl-età u ma kellhomx tfal, imma mbagħad kellhom dan it-tifel. U mhux biss ma' Zakkarija u ma' Elisabetta, imma mal-poplu ta' Iżrael kollu. Mhux biss mal-poplu ta' Iżrael, imma Ġesu kellu jkun il-fidwa tal-umanità. U Ġwanni iwassal din is-salvazzjoni lil bnedmin kollha, lil poplu ta' Iżrael jgħidlu ilqa il-ħaruf t'Alla. Dan hu il-ħaruf t'Alla. Però Ġwanni ma tkabbarx bih innifsu li kien il-mażul tal-mulej fil-ħnina t'Alla l-imbierek li jwassal din l-aħbar it-tajba lill-umanità, li wasal fostna il-ħaruf t'Alla, dak li jifdina. Le, Ġwanni ma tkabbarx. Al kontrarju, Ġwanni iċċekken u stqar jien ħtieġ niċkien jien biex jikberu. Għaliex il-popolarità ta' Ġwanni kienet kibret tassew. Anke jekk Ġwanni b'karattru qalil kien iwassal il-missjoni li kulħadd irid idur lejn Alla, jikkonverti, jitlaq it-triq il-passata ta' ħajtu, ħajibda triq ġdida mal-mulej, id-dawl ta' ħajjitna. U għalhekk wasal il-mument fejn jgħid dan hu l-ħaruf t'Alla. Dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Jiena nqas jistħoq li inħollu l-qfieli tal-qorq tiegħu. Ġwanni ma tkabbarx. Ġesu kien id-dawl, it-triq u l-verità. U Ġwanni xehed għalih. Mhux biss tkellem fuqu, mhux biss urih meta wasal, imma taħajtu għalih. X'aħna nafu kif spiċċa Ġwanni l-Battista. Lejra waslet biex teqret il-persuna ta' Ġwanni l-Battista. Għaliex Salome daħlet tisfen, ir-re Erodi ħagost biha u omma talbet ras Ġwanni. U allura Ġwanni ħallas b'demmu għall-imħabba li kellu lejn Ġesu, għall-missjoni
li rrid jgħix għaliha, li jwassal l-aħbar it-tajba ta' Ġesu fid-dinja. Nitolbu l-dan il-qaddis li aħna wkoll bħala poplu Malti tant għandna rikonoxxenza tiegħu u għandna jkollna devozzjoni lejh li waslulna l-kavallieri fostna taħt il-patroċinju tiegħu. Nitolbuh il-dan il-qaddis ħalli hu jibqa' jurina t-triq tal-ħaruf, jibqa' jurina l-ħniena tal-Alla l-imbierek u aħna ma nagħlqux qalbna għal din l-aħbar it-tajba. Aħna niftħu qalbna ħanilqawha ħalli nindunaw u ngħixu fil-ħniena u l-imħabba tal-Alla kif urina Ġwanni l-Battista. Ejjew issa flimkien inpoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbierek għall-Knisja biex tibqa' twassal l-aħbar it-tajba lill-popli kollha tad-dinja u twassal l-aħbar li l-ħaruf tal-Alla qiegħed fostna biex isalvana. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja, l-ħaruf tal-Alla ġie biex iwassal il-paċi. Is-saltna tiegħu mibnija fuq il-paċi. Ħalli l-ġnus kollha jarfu li dan il-ħaruf li ħabbrilna Ġwanni huwa s-sultan li aħna ninħtieġu biex ikollna l-paċi tas-sew bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli biex iħoss li l-ħniena tal-Alla qiegħda miegħu u verament jista' jgħix f'din il-perspettiva tal-ħniena u l-imħabba tal-Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-irwieħ ta' ħutna li fid-dinja għexu fl-imħabba tal-Alla u issa jmorru jgawduh għal dejjem fis-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex bil-kuraġġ kollu bħalma kellu San Ġwanni l-Battista inkunu ġenwini u sinċira fix-xhieda tagħna quddiem id-dinja tal-aħbar it-tajba li l-ħaruf tal-Alla hu ħaj fostna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek bl-interċessjoni ta' San Ġwanni l-Battista ħalli aħna wkoll nibqgħu ngħixu l-magħmudija tagħna frabta ma' ibnek Ġesu li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Permezz ta' dawn l-offerti mulej li qegħdin impoġġu fuq l-artal tiegħek għatina li niċċelebraw kif jixraq it-twelid ta' dak li ħabbar il-miġja tas-Salvatur tad-dinja u jurih meta wasal bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq Nerfawhom lejn il-mulej. u niżu ħajr nirringrazzjaw lil-mulej Alla tagħna. U sewwaw xieraq. Sewwa xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inraddulek ħajr bi Kristus Idna. Bih aħna nfaħruk għall-ġubijiet li għamilt f'San Ġwan Battista, il-prekursur ta' ibnek, li inti ollejtu fl-aqwa ġieħ fost dawk kollha li twildu minn nisa. Sa minn qabel twelidu huwa qabeż bil-ferħ kif ħass li waslet is-salvazzjoni tal-bniedem u t-twelid tiegħu kien ta' ferħ kbir għal ħafna u waħdu fost il-profeti kollha wera l-ħaruf tas-sagrifiċċju għal fidwa tagħna. Għammed bl-ilma lil min tagħna l-magħmudija biex l-ilma jieħu l-qawwa li jqaddes u bit-tixrid ta' demmu tagħlaq waxida għal Kristu. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek u ngħidu Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna floli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna floli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħ li d-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon mal-isqfijiet tagħna Charles Joe li qed jgħinu u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza l-Omtalla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San Ġwan il-Battista, San George Preka l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek.
بكريستو ما كريستو وفي كريستو يناتا ليلك الله مصير اللي تستا كلش فالمكان مع السبيرتو سانتو كل جيح وغلوريا على ديم تديم. Amen. نطلبوا كيف علمنا المولاي جسو وردنا نعيشو السالفاتيوني تانا مسيرنا اللي انت في السماوات يتقدس اسمك تيجي سلطنتك يكون لترتنت كيف في السماء اجدا في الارض. خبزنا تا كل يوم اعطينا اليوم اغفر لنا ذنوباتنا بحال ما نغفر لمين وخاطي علينا ولا دخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدني. أهلسنا نطلبوك مولاي من كل دني عطينا في الطيبة والحنينة تيك الباتش في زماننا باش نكونوا حلسة دايم من الذنوب ومحرصة من كل انكوات احنا ونستناو ونتماو إلينا والمجيا تا السالفاتور تانا جيسو كريستو. أشتياق يصلتنا القوة والجلوريا الديم. مولاي جيسو كريستو ليات الأبوستل تيك نحللكم سليم نعطيكم سليم تيعي تخرس لين ذنوباتنا إذا حارس لين الفيدي تالكنيسيا تيك عطيها السليم والعقدة اللي انت تريد فيها انت اللي تعيش والسلطن على ديم تديم. آمين. الباتشي المولاي تكون دايم معكم ومياكو كل من القلب نسلموا ونعطوا الباتشي لشرشي الأخوة. حروف تعالى حروف طالة لتنخد نبيت الدنيا حنا لينا. حروف طالة لتنخد نبيت الدنيا حنا لينا. حروف طالة لتنخد نبيت الدنيا أعطينا الباتشي. دانو الحروف طالة دانو لينخد نبيت الدنيا حنيين احنا لمستيدنا اللكلة الخروف. مولاي ما يستحق ليش لتدخل تحت السقف تاعي ازدايت كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. نطالبوا مولاي انت سخختنا بدان لك القديس لتايتنا من الميدة الخروف تالسما. آمن لي الكنيسة تيك تفرح بالتوليد تا سان جوان الباتيستا وتلقى للداك اللي كان محبر منه بحال الاوتور تا التنسيل الجديد تانا ابنك جيسو كريستو سيدنا اللي يعيش ويسلطن على ديم تديم. آمين.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Ozza ħabna il-Missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Din il-kelma tal-Apostlu San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu tkun ta' kuraġġ għalina aħna u nibdew il-ġublew imqaddes tas-sena 2025, ġublew li l-Papa jixtieqna li fih nikbru bħala pellegrini tat-tama. Il-pellegrin huwa bniedem f'mixja. Il-pellegrin tat-tama jaf li hemm weda kelma li mhux se tonqos u li mhux se tqarraq bih. It-tama tagħna mhijiex illużjoni, mhijiex ħrafa, mhijiex ħlieqa tal-bnedmin, it-tama tagħna hija persuna, Ġesu. Aħna pellegrini li pass daqqa notru u daqqa le, resqin leh. Noħolmu biex din il-festa kbira ta' ħniena ma tkunx biss ta' ġitalija, imma ta' faraġ għal proxmu. U tassew din is-sena tkun għal poplu tagħna festa kbira ta' ħniena. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma tal-btana, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja għal-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta Sinur Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naffru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib imma ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek
mberka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mberka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-menuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek
imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna palma nafru l-minu ħati għalina daħħanni fit-tiġrib. Iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkant fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, dak li twilet għalina, rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mobbi s-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna,
bħalma nafru l-minuħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija Slima tal-mewtana, lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija, meta s-Sinur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija
tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. U imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik, Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u l-bżonnijiet tiegħu, bissirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikkulli li tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum għafrinna dnubietna. Bħalma nafru l-minu ħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlitsna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa. Mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-eżis tagħna tihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistrieħu jiddililhom. fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem Jistrieħu jiddililhom. fis-slim. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu smana. Kristu smana, Kristu il-qattal Kristu tagħna. il-qattal tana, Missier eternalla. ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Santu Alla. ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Mqazza Marija. itlob għalina, Mqazza Alla. itlob Mqazza għalina, xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om tal-Knisja. itlob għalina, Om tal-ħnina. itlob għalina, Om tal-grazzja talla. itlob Om għalina, muxebba. itlob Om għalina, nittama. itlob Om għalina, iżjed safja. itlob Om għalina, iżjed nadifa. itlob għalina, Om bla teba. itlob Om għalina, li tisħoq kull imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob Om għalina, tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob Om għalina, ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob Xebba għalina, li tisħoq kull qima. itlob Xebba għalina, li tisħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob Xebba għalina, kollok ħnina. itlob Xebba għalina, dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri tal-Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tal-Aqda. itlob Bib għalina, tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu.
Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostoli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbuk mulej nissel fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li bit-tħabbira tal-anġlu għarafna l-inkarnazzjoni ta' Kristu ben tiegħek, ġie l-passjoni u s-salib tiegħu, naslu bis-seb tal-qawmien bi Kristu Sidina. Amen. Sammi l-arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. il-Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Maria Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tana Itolbu l-Alla għalina. u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
imbierak Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierak l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Talla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierak it-tloq glorjus tagħha fis-sema, imbierak l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierak San Giuseppe, arus kastissimu tagħha, imbierak Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.